Jiena Joe Pigalia, jew kif jien magħruf ukoll Joele, jiena presbiteru, jiġifieri qassis, u nikteb il-poeżija. Il-poeżija tiegħi tfur mill-ħtieġa li nagħti leħen il-misteru tal-bniedem maqbud fil-vortiċi tal-għaġġ għall-assolut. Nista' ngħid li l-okkażjoni tal-festival kienet okkażjoni tassew sabiħa biex dak kollu li jiena għandi naqsmu ma' kittieba oħra. Jiena nemmen li il-kitba hija spazju. Nemmen li kull awtur għandu spazju x'joffri. Il-laboratorji ta' traduzzjoni kienu propju dan fejn iltqajna u offrejna l-ispazju lil xulxin. Kienet esperjenza tassew sabiħa għaliex il-grupp li kellna l-koll rispett kbir lejn xulxin u kellna l-kapaċità wkoll li nisimgħu lil xulxin. Ħaġa oħra għalija li kienet xi ħaġa sabiħa li ħarġet mill-okkażjoni ta' dan il-festival hija li flimkien ma' Abigail ippubblikajna it-traduzzjonijiet li għamilna lil xulxin. Kienet l-ewwel darba li jiena introduċejt xogħol ta' ħaddieħor u l-istess kien għaliha. Nista' ngħid ukoll li l-esperjenza tal-festival kollha kemm hi għalija kienet esperjenza mill-aktar pożittiva. Il-bieraħ verament għamlet ix-xita u ħarbtilna kollox. Però wara li nġbarna fil-postijiet fil-kappella jew f'sala oħra fejn inġbarna, indunajt li il-taħwit li ġabet ix-xita malajr intesa għaliex il-poeżija ġibdet l-attenzjoni ta' dawk li kienu qed jisimgħu. U hemmhekk stajt nara kemm qawwija fil-fatt il-poeżija.